Hello. Hello. Jien Desiree Falzon. U jiena Victor Falzon. U aħna għallima fuq il-programm Dinja Waħda ta' BirdLife Malta flimkien mad-Direttorat tal-Edukazzjoni. Is-suġġett tal-lum? Is-suġġett tal-lum huwa ħabitati. Postijiet għan-natura. Postijiet għan-natura. Intom li qed issegwuna, naħseb issa drajtu jew forsi għal minu ġdid, dan huwa din hija xandira diretta, intom ma tistgħux tkellmuna imma aħna inkunu nafu ir-responses tagħkom minħabba li għandkom Q&A fuq in-naħa tal-lemin għandkom buttuna suppost fetħitilkom diġà jekk ma fetħitx fitxu icon bi question mark Q&A. Intom tistgħu tiġifieri jekk tridu biex tikkomunikaw magħna tużaw dik il-Q&A, da mhux bil-screen li juri wiċċna għax qegħdin mijiet fuq dan il-programm. Is-sistema ta' din taħdem bil-mistoqsijiet jew bil-kummenti tagħkom għandkom Q&A, ikunu tistgħu tibagħtu kummenti tagħkom jew issaqsu xi affarijiet jew twieġibiet għall affarijiet li ikollna waqt il-programm. U twieġibiet tarawhom once li aħna nippubblikawhom dak ngħidulu publish, jiġifieri mbagħad taraw il-kummenti dak li tkunu ktibtu intom. Ġifieri titħawdux jekk ma tarawx tiktbu mill-ewwel. Da mhux chat bħalma tas-soltu li jkollkom fuq l-internet. Mela, darba wiġibna l-mistoqsijiet kollha waqt il-programm li għadda. Il-mistoqsijiet li saqsejtu matul il-programm tal-ġimgħa l-oħra ħaqna wiġibnihom kollha waqt il-programm stess, jiġifieri għal il-ġimgħa m'għandniex tweġibiet mistoqsijiet minn tagħkom xi wieġbu u nistgħu nidħlu mill-ewwel għall-feature tas-suġġett tal-lum. Mela, se naqilbu l-iskrin ħataraw daqsxejn blank, the live session has paused. Sa kemm nagħmluha din. Sa kemm naraw kollox, iva. Suppost kollox sew. Hawnhekk. Diki. Okay. All right. Tajjeb, kollox tajjeb. Mela, kif nagħmlu bħas-soltu, nibdew qabel ma nibdew il-feature propja, nibdew billi nurukom ritratt ta' xi ħaġa misterjuża, oġġett misterjuż. Dejjem sintendi min-natura, dan huwa ritratt mill-viċin ħafna ta' xi ħaġa li ħadna min-natura, hija ħaġa komuni ħafna ta' tidher ta' nkunu qegħdin barra, speċjalment fil-kampanja, però mill-viċin tidher ekku din hija parti minnha. Tistgħu jekk taħsbu li qed tafu x'inhi, tistgħu tibdew twieġbu tibagħtu tweġibiet tagħkom fuq il-question and answer. U sintendi aħna mhux se nġibu l-answers minn issa biex inħallu l-idea ta' mister biex ma nagħtux inkunu tajna l-answers. L-answer mbagħad intuh fl-aħħar tal-programm naraw x'kien l-oġġett misterjuż. Jekk tridu li naraw min qed jikteb, għandkom tistgħu tħallu anonymous, jiġifieri ma nkunux nafu min qed jikteb il-kumment jew inkella tagħmlu isimkom. Ħanaraw biex jinjiktru l-ewwel kummenti intuhom ftit ħin, s'issa għadhom ma daħlux tweġibiet, tajt ħawwadnihom lid-darba. Dina ħawdithom naħseb, iżda da oġġett komuni ħafna ta'. Ma nagħtux każhom dawn. Ma ħafna drabi qas nagħtu kasu. Naraw. S'issa m'għandna xejn. Kultant anke fid-djar tagħna naraw għadin mhux ġewwa ma barra. Ma mhux se nagħtu iktar għajnuna. All right. S'issa m'għandna xejn. Naħseb ħawwadnihom di. Aħżu. Son pasti għamana. Dabbi kollhom il-ġam fuq ġewwa. Il-ġam tal-apricot jisu. Okay, niġu mela għas-suġġett tal-lum. Kif għedna huwa ħabitati, dak li mill-Ingliż ngħidulhom habitats, kelma l-istess kelma, postijiet għan-natura. Naħseb kollha smajtu bil-ħabitati, ġvera huwa postijiet fejn issib l-affarijiet ħajjin. Ħafna nies jgħidu fejn issib l-annimali jgħixu. Ma kultant ninsew li jagħmel pjanti wkoll. U ħanibdew f'din l-istramberija. Naf x'inhuma. Dana annimali jidher qisu da
Però ħbieb dan l-annimal mhux vera jeżisti. Dan kienet logħba li darba għamilna fuq il-magazine tal-Club Ħuttaf, tal-Ħuttafa, tal-membri żgħar tal-BirdLife. Konna tlabna lill-membri biex iħabblu daqsxejn rashom u tajnihom numru ta' postijiet strambi ħafna fejn soltu ma ssibx affarijiet ħajjin biex jivvintaw xi annimali kapaċi jgħix f'dak l-ambjent stramb. L-ambjent stramb li konna tlabna kien forn. U l-lawa niftakara din iva bdew jivvintaw kull ħaġa differenti. U wieħed mill-membri qed intendi forn mhux soltu annimal habitat post ambjent li se ssib xi ħaġa ħajja fih. Però xi membri bagħtu xorta ħadu challenge u wieħed minnhom kien batilna dal-annimal bħala stampa vvinta. U l-annimal rid ikun annimal li kapaċi li juri u jispjegalna kif kapaċi jgħix dak l-ambjent vera diffiċli. Pereżempju daw taraw hawnhekk ishom tawwalin, ishom lapes b'dak il-isu saker fuq quddiem u dak qalilna l-membru li kitbilna li batilna din dal-annimal. Għalinna dan jgħidulu fuklar, dal-annimal semmihom taħt li semmu. U għana dawk is-suckers qegħdin biex jieklu jqaxxu li kelli jkun waqa' minn ġol li kelli jkun hemm fil-forn jew kellha biex jkun jieħdu xi biċċa mit-torta li qiegħda ssir fil-forn. U m'għandix dak il-kulur allura. Dak il-kulur għalina dak kulur silver ħalli jirrifletti sħana żejda biex l-annimal ma jinħarax. Qed tifhmu ġifieri titħaddem rasek. U għandhom dak ix-shape ukoll biex dak ix-shape twil u isu romblu hekk biex meta jaraw il-periklu jekk xi ħadd jiftaħ il-forn pereżempju huma joqogħdu in a line, joqogħdu fuq il-virek tal-forn biex ikunu camouflage biex inti taħsibhom parti mill-virga tal-forn. Ejja. Kellna diversi affarijiet minnhom daw. Imma se intendi dak annimal li ma jeżistix. Imma kien exercise tajjeb biex nispjegaw u nifhmu nitalmu kemm l-annimali veru darba anke l-pjanti ta' veru, l-ambjent li jgħixu fih iridu jkunu adattati għalih, irid ikollhom ċertu tricks jew fil-forma tagħhom jew fl-imġiba tagħhom biex ikunu kapaċi jgħixu f'dak l-ambjent li jgħixu li jkunu fih. Hawnhekk pereżempju dan huwa annimali li jeżisti vera darba Malta m'għandniex kif tafu dan huwa l-polar bear mhux vera. U li jgħix f'ambjent diffiċli ħafna wkoll, mhux fil-forn vera, imma jgħix f'ambjent li biex tgħix tkun kapaċi tgħix fih, trid vera tkun adattat. Okay, u dan huwa x'għamilt li hawn x'ħawwat. Ma naħsibx, da mhux tajjeb. Da deżert. Ma naħsibx li jgħix deżert il-polar bear ħarana. Kisser l-idea ta' habitat. Għandna raw nirranġaw kaħjar. Dana kif tafu jgħix postijiet fejn hemm is-silġ fl-Artiku x'vera fejn tagħmel ħafna kesħa, fejn kun hemm l-icebergs u joqgħod jikkaċċja il-foki biex jaqbad. Okay? Id-deżert ukoll huwa ambjent ieħor u huwa habitat ieħor, imma x'jgħix fid-deżert? Dal-ors żgur ma jgħix fih. Xi ħaġa illi n-nixfa tiflaħ n-nixfa. U hawnhekk għandna pjanta li tgħix fid-deżert, dak il-famużi kaktus mhux vera. Hawn ħafna tipi ta' kaktus differenti, din hija kaktus li ssiba l-Amerika. Okay, fid-deżert għax hemmhekk għandhom id-deżert ukoll. Aħna f'Malta għandna dak l-Arctic habitat, dak il-habitat fejn jgħix il-polar bear. U laqqas m'għandna deżert, però għandna l-habitati tagħna wkoll. Għalkemm Malta hija żgħira, kif taraw din l-istampa għandna gżejjer Maltin hawnhekk, ma tantx aħna gżejjer kbar, l-biċċa kbira tal-pajjiżi kbar minna sew, però xorta għalkemm Malta hija żgħira għandna l-habitati tagħna aw habitati f'Malta wkoll. U hawnhekk ħannaraw ftit mill-habitati illi insibu Malta u nitkellmu daqsxejn fuqhom u naraw x'jgħix fihom ukoll. L-ikbar habitat illi għandna f'Malta fuq l-art ta' Malta hija r-raba, l-eliqi. Dak li bl-Ingliż jgħidu farmland fejn il-bniedem jagħmel iħawwel, jiżra u jrabbi l-annimali għal konsum tal-bniedem stess. Kif taraw mill-mappa, ir-raba hija tiksi nofs, mhux iktar kważi, ftit iktar minn nofs mill-gżejjer Maltin. Ambjent ieħor li se nagħtu daqqatajn lejh huwa l-ambjent mibni. Aħna u Malta u ħafna nies għal-ċokkon ta' Malta għandna overpopulation kbira u kif taraw il-kwantità ta' bini hija mifruxa sew f'Malta u f'Għawdex. Ambjent ieħor huwa ix-xari
X-xar huwa art bil-blat, se naraw iktar il-qudiem, ma tantx jidher li għandna ma tantx hu mifrux daqs l-ambjenti ta' qabel, imma jekk nibżgħu għalih nistgħu nsalvaw dak li baqa'. Ambjent ieħor li huwa rari ħafna f'Malta huwa l-bosk, foresti, ġifieri, kif taraw mill-mappa xi 4 postijiet hemm fejn hemm xi daqsxejn medda ta' siġar sew. Ambjent ieħor hija dik li ngħidula bil-Malti m'għandniex kelma għaliha, bl-Ingliż jgħidula wetland. Bil-Malti nistgħu ngħidula art mistadra, art li tkun mifquwa bl-ilma, art li tkun imxarba jew għax hemm xi ilma minn xi nixxija nieżla jew kellha tkun fiġin il-baħar. Kif taraw mill-mappa wkoll għandna ftit ħafna x'Malta hija pajjiż niexef. Ambjent li għandna ħafna minnu f'Malta huwa dak li ngħidulhom irdumijiet, cliffs bl-Ingliż. Il-biċċa kbira tar-irdumijiet ta' Malta qegħdin jagħtu fuq il-baħar. Ġifieri l-annimali u l-pjanti li jgħixu hemm irdu jkunu kapaċi jissapportu dawn l-affarijiet. U l-ikbar ambjent li għandna tid-darba mhux fuq l-art imma madwarna minħabba li Malta u għawdex huma gżejjer huwa sintendi il-baħar. Huwa habitat kbir ħafna, huwa habitat sinjur ħafna, imma huwa habitat ħafna drabi ma tantx nagħtu kasu noħduh for granted aħna isu l-baħar qiegħed hemm u minn dejjem kien hemm. Mela, niġu mela għall-ewwel habitat li semmejna li huwa r-raba, dak li bl-Ingliż ngħidulu farmland, right, huma għelieqi kif taraw minn dan ir-ritratt sabiħ maħud mill-ajru. Meta nitkellmu fuq għelieqi ma jkunux waħda jew tnejn, ma jkunu ħafna u jkunu ta' daqsijiet u differenti. U fihom sintendi skont xi kun żera jew ħawel il-bidwi ikollok ħajja differenti. Ħamrija taf tkun ġejja anke minn postijiet differenti, kif taraw minn dan ritratt anke l-ħamrija qasija l-istess kulur, tista' tkun ġejja minn postijiet differenti. Huwa habitat varju ħafna. U bejniethom l-għelieqi li huwa importanti ħafna taraw dak il-ħafna linji bojod. Dak kif tafu sintendi huma il-ħitani tas-sejjieħ. Il-ħitan tas-sejjieħ stess huma ambjent fih innifsu. Naraw dan ritratt hawnhekk hawn ħabel hawnhekk żejra li għandna ħawi tal-Mistra hawnhekk m'iniex sejjer żball u hemm dak il-ħajt tas-sejjieħ qiegħed jifred dik l-għalqa hemmhekk mill-għalqa iktar il fuq. Il-ħitan tas-sejjieħ il-bdiewa kienu jibnuhom mhux hekk bħala gost jew biex jidher sabiħ, imma biex jifirdu l-għalqa tagħhom mill-għalqa ta' ħadd ieħor. U anke wkoll biex ma jħallux il-ħamrija titkaxkar minn għalqa l-oħra u tispiċċa kollha ġol wied. Dak il-ħitan tas-sejjieħ huma ambjent fih innifsu, huma habitat l-annimali li ħajjexu fil-ħamrija fuqha jew anke taħta. Però mbagħad hemm annimali li jippreferu jgħixu qalb dak il-ġebel għax isibu ħafna fejn jiskennu. Annimal simpatiku ħafna illi kulħadd jaf bih huwa l-qanfut, annimal illi però joħroġ bil-lejl matul il-ġurnata ma tantx naraw. Matul il-ġurnata fil-fatt ikun rieqed ġex ħofra f'qalb dak il-ħajt, dak il-ħitan tas-sejjieħ li tiżid xi ħaġa. Iva, dejjem jekk il-bdiewa ma jkunux qed jużaw ħafna bex għaliex nafu li jagħmel ħafna ħsara lill-qanfut meta jagħmluha. Minħabba peress il-bex jivvelena ħafna annimali żgħar, imbagħad il-qanfut jispiċċa jiekolhom jispiċċa jivvelena lilu nnifsu u jmut. U kif il-fatt il-niefed jieklu annimali bħal huma bebbux, bħal huma insetti, bħal kif qed naraw dak il-bebbux hemmhekk fuq il-ritratt tax-xelluk. Okay. L-għelieqi kultant meta naraw għelieqi, kultant l-għelieqi mhux dejjem kunu qed jinħadmu s-sena kollha, l-bidwi jħaddem rasu jaf illi l-għalqa wara ċertu snin tintuża ikollha bżonn tistrieħ biex terġa' trabbi daqsxejn dak il-nutrienti dak is-sustanzi li tkun tilfet. Allura kultant żmien parti mill-għalqa jew waħda mill-għelieqi li jkollu iħalliha mhux imħawla, mhux miżruha. Tkun qiegħda tistrieħ l-għalqa. U waqt is-snin jew is-sena jew sentejn li tkun ma tkunx qed tinħadem, fiha jikbru dik l-għalqa jikbru kwantità kbira ta' pjanti. Hawnhekk qed naraw għalqa hekk u fiha qiegħda tikber qegħdin jikber il-lellux milli qed nara sew hemm ħafna poppies u peprin aħmar. Dak sintendi min jaf kemm jiġbdu lejhom insetti. Dawn huwa xi ftit mill-pjanti illi jikbru fl-għelieqi meta l-għelieqi ma jkunux qed jinħadmu, mhux se noqgħod insemmuhom kollha għax m'għandniex il-ħin. Il-peprin jidher isfel però fuq ix-xelluk ġvera. U fuq il-lemin il-pjanta ħamra wkoll hija il-pjanta tas-silla. Dawn sintendi dawn jiġbdu lejhom ħafna insetti għax l-insetti kif jaraw
il-fjuri kif rajna f'xi wieħed mill-programmi li għadda jiġġennu għal-fjuri biex jieħdu n-nektar jew il-pollen tagħhom. U sintendi fejn hemm l-insetti se jkun hemm annimali li jieklu lilhom. Wieħed mill-annimali li jieklu lilhom huwa dal-għasfur żgħir simpatiku gustus żgħir isfar taf x'jgħidulu dal-għasfur. Abjad. Le, jgħidulu isfar. Le, bis-serjetà vera jgħidulu isfar. Bl-Ingliż jgħidulu yellow wagtail. Da mhux għasfur li jgħix magħna s-sena kollha, da jiġi jżurna fil-ħarifa jew fir-rebbija u jfittex dejjem postijiet għall-beraħ fejn joqgħod ifittex għal kif taraw hemmhekk bil-qiegħda aw bil-wieqfa fl-għalqa fil-ħamrija fejn joqgħod ifittex insetti x'jista' jsib. U hawnhekk fil-fatt f'dan ritratt qed naraw wieħed minnhom dan huwa għasfur dan huwa isfar ukoll imma ta' razza tikka differenti kif taraw għandu rasu sewda illi għadu kemm qabad brimba, sintendi brimba hija predatur ukoll taqbad l-insetti. U għadek għandna il-food chain sabiħa u ħajja. Okay, il-ħamrija sintendi mhux il-wiċċ tagħha biss, imma hemm ukoll il-font tagħha hawnhekk hawn ritratt fejn tidher il-ħamrija maqtuha mill-ġenb għax fiha wkoll issib il-ħajja wkoll. Il-ħamrija mhux fuqha biss ikun hemm il-ħajja manka ġo fiha stess, fil-font tagħha stess. Kif rajna l-aħħar darba semmejna n-nemel ukoll kif jibdu dik il-bejta, hawnhekk għandna annimali huwa importanti ħafna fil-ħamrija, dan huwa l-ħanex, dak li bl-Ingliż jgħidulu earthworm, u l-annimal l-important il-servizz li jagħti bla ma jafu jħaffer ħafna fil-ħamrija, però tara il-weraq niexef li hemm fuq, qed nara xi ħanżir l-art ukoll xi bebbux, dak il-ħanex jiġbed il-weraq minn fuq il-wiċċ iniżlu fil-ħofra illi jkun ħaffer u biex hemmhekk joqgħod jikolla fil-kwiet. U tintendi jekk ma jkollx il-werqa kollha dik il-werqa tibda titmermer u s-sustanzi tagħha jerġgħu lura fil-ħamrija minn hemm taħt stess. Ara kemm qed jagħmel ġid lill-ħamrija il-ħanex mingħajr tintendi ma jafax il-werqa iniżżilha mhux biex jiffertilizza l-ħamrija imma biex jikolla. Mhux tela. Isma' għad baba sint f'dan il-programm, dak x'inhu, dak tal-bidu l-fuklar reġa'. Iva, għax dak il-fuklar rid jurik li hu jisu ħanex. Jew ġej bil-ħanex, neħħih minn hemm, dak kan postu fil-forn mhux fil-ħamrija. U ejja miskin. Ejja, bażol. Hekk, tela. Grazzi ta' mela. Niġu għal habitat ieħor. Dan huwa l-habitat tax-xari, semmejnieh fil-bidu wkoll. Ix-xari kif taraw minn daw il-ritratti sbieħ, taraw li f'kull ritratt jidher sew il-blat, jiġifieri il-blat fil-wiċċ. Jiġifieri hawnhekk ħamrija ma tantx ikun hawn xi ftit imma mhux ħafna x'il-blat fil-wiċċ li mhux art li tista' tinħadem pereżempju, jista' jkun darba kien weliqi imma l-ħamrija spiċċat tarek marrieħ u inkixef il-blat. Qed ninnota li kuluri differenti ħafna, jisu jinbidel ħafna x-xari. Żgur, jinbidel ħafna mal-istaġuni minħabba li x-xari huwa mikxuf sew għall-elementi u għax-xita u għar-riegħ u għall-kesqa u għas-sħana fis-sajf, il-pjanti li jikbru fih jaffettwhom ħafna daw il-bidla fl-istaġuni, allura minn staġun għal ieħor tara bidla sew fil-ħajja u fil-pjanti illi jikbru fuq fix-xar. Jerġgħu li jkunu pjanti li jissapportu sew il-kesħa kbira fix-xitwa, il-blat fix-xitwa jiksaħ ħafna u kif tafu fis-sajf qaqqas tista' timxi fuq u daqskemm ikun jaħraq. Allura rrid ikollhom tricks? Rrid kollhom tricks biex ikunu kapaċi ġo dik id-daqsxejn ħamrija, dak li rqajja ħamrija żgħar qalb il-blat, ikunu kapaċi l-eruq tagħhom qabduhom hemm u jieħdu kemm jistgħu minnu u jkollhom sistemi kif fis-sajf ma jinħarqux jew ma jmutux. Fil-fatt ħafna minnhom fis-sajf jinxfu daw il-pjanti ma mhux imutu taħt l-art l-eruq jew nkella l-basla tagħhom tkun għadha ħajja biex kif terġa' tagħmel tax-xita jerġgħu jibdew ikabru il-fjuri. U hawnhekk hawn naraw ikabru l-pjanti l-weraq. Hawnhekk naraw ftit mill-fjuri u l-pjanti li jibru fix-xari. Ix-xari fil-fatt f'Malta huwa l-ambjent għalkemm jidher kollu blat u ma jikbrux wisq siġar, anzi kważi siġar xejn, minħabba li ħamrija ma tantx hemm, ix-xari huwa wieħed mill-iktar ħabitati sinjuri f'dik li hija pjanti, għandna mijiet ta' pjanti jikbru fix-xari u dawn biss ftit minnhom. Ir-ritratt tal-lemin t'isfel hija pjanta li bħalissa qiegħda bil-fjuri hija l-famuża satar mhux vera. Pjanta protetta li jiġġenna lih in-naħal jkun mimksija naħal dik. U kif qedna kieku fejn jkun hemm l-insetti dejjem se ssib min jikollhom dan għandna sfur ieħor hawnhekk li jgħix fix-xari għax da mhux Peter Ross għax għalli għandu sidru daqsxejn fl-orange u fil-qisu mill-ewwel ras taw mill-ewwel
Sadid. Is-sadid. Dan jgħidulu buċaq tax-xitwa, dan asfur li kif juri ismu jiġi jżurna fil-ħarifa jibqa' hawnhekk fix-xitwa. Asfur żgħir ħafna dak il-munqar jurina li dan jikol insetti wkoll u bda biex isib l-insetti iħobb jitperreġ fuq xi blata floli kemm jista' jkun jew kultant anke fuq xi zokk. Dan huwa ieħor ukoll it-tnejn irġiel li wara ma għandhom dik ir-ras sewda sabiħa. U taf kif tinduna biha x'tisimgħu. Buċċaq li jgħidu. Bħalissa ma tisimgħux għax bħalissa mhux żmienhom dak ikunu reġgħu telqu lura fl-Ewropa biex jibnu il-bejt ara xi ġmiel għandna hawnhekk dan huwa ser. Da qattus. Għaliex qed tgħidlu qattus għax ikun qtates. Ħabbajni ew mollem. Da tiżiklu lilu. L-Ingliż jgħidulu cat snake. Ħabbajni. Kabel Malti ngħidulu qattus għax kif taraw il-ħabba tajnu il-pupil hija dejqa ħafna bħal tal-qtates. Da mhux serf li tara wisq għax ġeneralment joħroġ flaxija dan kultant anke bil-lejl u joqgħod hemm ifittex l-insetti jew xi ġurdien xi jiekol. Sabiħ il-cat snake. Daw xi annimali oħra li naraw fix-xari għandna farfett hemmhekk tas-silla qed jiekol mhux fuq is-silla ma qiegħed fuq il-fjuri tas-satar. U fuq il-lemin għandna stampa ħelwa illi kieku minn il-Mother's Day tixraq ħafna din għax dik hija brimba u dara dak mhux kulur tagħha dak il-kulur kannella la volja vera kannella, ma dak il-kulur skur li għandha fuq dara, dak mhux il-kulur tagħha, ma dak għax għand fuq dara għandha ħafna babies. Dak huma l-babies tagħha illi fl-ewwel ġranet waqt li jfaqsu dik il-brimba toqgħod iġġorrhom fuq dara biex tipproteġihom u tħareshom mill-perikli. Għalhekk jixraq ħafna l-Mother's Day, jiġifieri anke il-brimb jieħdu ħsieb iż-żgħar tagħhom. Aw inbidel l-ambjent tal-kollox, issa għandna l-ambjent tal-bini, l-ambjent mibni li f'Malta għandna ħafna minn ħafna kif għedna jgħixu ħafna nies, kulħadd irid fejn jgħix, kulħadd irid fejn jisuq il-karozzi, ġifieri għandna t-toroq u skejjel u djar u pjazzett u knejjes, għandna ħafna art mibnija. Però alla volja il-post huwa mibni għadek xorta ssib li qalb il-bini issib ukoll ħafna ġonna l-ewwel hemm kif taraw anke fir-ritratt jidhru xi siġar u fejn hemm is-siġar u anke fejn hemm il-bini se ssib annimali illi kapaċi jadattaw u jidraw jgħixu anke fejn hemm il-bniedem. L-iktar asfur li naraw komuni qalb il-mibni qalb l-abitat tagħna fejn jgħixu n-nies kif taf huwa l-asfur tal-bejt hawnhekk fil-fatt tara qiegħed anke l-bejta tiegħu bnija dan l-asfur fil-ventilatur dal-tqajna magħhom meta tkellimna fuq il-bejtiet u x'vera xi żewġ programmi ilu. Kif għedna fejn qalb il-bini wkoll insibu xi ġonna da fil-fatt huwa ġnien mhux ġodar dan huwa ġnien ta' skola. U kif taraw dak qalb dak is-siġar u dak il-ħaxix issib ukoll annimali illi kapaċi jgħixu anke viċin tal-bniedem. Dan hija forsi jara ftuħ dal-asfur mill-caption competition tal-ġimgħa l-oħra illi hija l-bufula sewda fuq ix-xelluk għandna r-raġel li għandu xi ħaġa f'ħalqu hemm u fuq il-lemin għandna l-mara jixxieku ħafna differenza fir-ras l-iktar li tara. Dan l-safar tarhom fil-ġonna anke f'ġardina basta jkun hemm xi siġra baxxa jew xi arbuxxellek xi bushes għax dak fihom iħobbu joqogħdu anke il-bejta jibnuha fihom. Asfur ieħor ġifieri illi normali li narawh fl-abitat fil-post fejn jgħix il-bniedem. Fil-ġonna wkoll għandna annimali li huwa komuni ħafna jarfu kulħadd hija l-gremxula hawnhekk għandna ritratt ta' żewġ irġiel. Tarafhom għax ikunu ħodor, in-nisa ġeneralment ikunu kannella. Li qed ninnutaw dal-aħħar illi anke minn xi studju qed ninnutaw li mill-kampanja il-gremxul qed isir iktar rari, qed isir iktar skars, qed jonqos donnu, però fil-ġonna tan-nies għadu komuni ħafna. Xi postijiet iktar issibhom fil-ġonna milli fil-kampanja l-gremxul. Ġifieri iktar ma nibżgħu għalihom il-ġonna tagħna u inqas ma nibdluhom f'paving u pools u affarijiet mingħajr ħamrija, iktar ma nibżgħu għalihom il-ġonna iktar hemm ċans li l-gremxula miskina issib post fejn tgħix. Hawnhekk naħseb għandna xi filmat, dan huwa annimali ieħor illi filmjajni s-sena l-oħra fil-ġnien. Kif taraw dak l-annimal żgħir hemmhekk li qiegħed jimbotta l-ġebel, dak jgħidulu ert in-nemel, bl-Ingliż jgħidulu ant lion. U dik jibni speċi ta'
ħofra isa forma tal-embut, trap, Okay, skużawna daqsxejn, Fidik. Dan nemel rajnieh issa. Nemel rajnieh, qabel nemmla. Alright, hawnhekk qed nerġa' naraw il-qert in-naħa, qed nemel, qed jimxi qisu Michael Jackson. Era, toqgħod. Ma tix inkantat. Rġajt. Trigger finger. Tmiss il-keyboard. Tmissux qabel ma jispiċċa. Okay, sir. Miss. U f'dik il-trap li jagħmel jaqa' nemel ġo fiha u jqgħod jitfalhom ir-ramel kif se naraw fil-biċċa fil-Madina hawnhekk jqgħod jitfalhom ir-ramel biex in-nemla ra miskina dik in-nemla biex imbagħad jaqbadha. Ħajja fil-ħamrija, tiskanta daqsxejn ħamrija kemm issib ħajja differenti. Mela, l-ambjent li jmiss huwa dik li ngħidu l-art mistadra, bl-Ingliż ngħidu la wetland, hawnhekk għandna ritratt tar-riserva naturali tal-Adira. F'Malta ma tantx għandna lakes, ma tantx għandna dajjar, minħabba n-nixfa ta' Malta. Hawnhekk fil-fatt l-Adira ħafna minn dak l-ilma jiġi mill-baħar, però jekk tagħmel ix-xita kif għamlet il-bieraħ, l-Adira titħallef mal-ilma ħelu tax-xita u ma jibqax ilma daqshekk mielaħ, jgħidulu ilma sal-mastru. Ġo dak l-ilma fejn hemm l-ilma dejjem ħassib il-ħajja għax l-annimali tad-dinja, kull ħaġa ħajja li għandna fid-dinja għandha bżonn l-ilma. U dak l-ilma nsibu diversi asafar li jgħixu hemm minnhom jimxu fl-ilma, minnhom passiġġaw, hemm minnhom jgħumu, hemm minnhom joqogħdu fuq xi zokk u jozzu għall-affarijiet li jkun hemm fl-ilma, ġo dik l-ilma jsibu ħut, isibu gambli, jsibu frieħ ta' xi dud ta' xi dubbien jew nemus. U dak huwa kollu ikel bnina l-jom, anke ħaxix jieklu. Hemm xi papri jozzu biex joqogħdu itellgħu il-ħaxix mill-qiegħ jew mill-wiċċ tal-ilma. Nista' noqogħdu nagħtu l-ismijiet kollha tagħhom, naħseb kulħadd jara fil-kingfisher hemm fuq iż-żera. Palissa naraw kemm jadattaw ruhom għal ħabitati differenti. Ekku. Mbagħad hemm ilma li mhuwiex ilma mielaħ, imma huwa ilma ħelu huma tax-xita li nsibu fil-widien, din hija wkoll din hija wetland ukoll hija art mistadra xi tgħaddi dik in-nixxija ilma minn ġo fiha. U ġo dak l-ilma ħelu insibu mbagħad ħajjiet oħra u madwaru wkoll. Dawn huma l-famużi dragonflies, il-mazzarelli, hemm tliet speċi fir-ritratti ta' fuq u isfel hemm il-ferħ ta' wieħed minnhom kif ikun dak jgħix taħt l-ilma ma jkollux il-ġvien, dak huwa d-dudu biex ngħidlek ta' wieħed minnhom. Fuq ix-xelluk isfel huwa d-dudu qiegħed jgħum u fuq il-lemin meta d-dudu jkun ħareġ ikun wasal biex isir adult, meta jkun wasal biex isir ikun kiber wasal biex isir mazzarell, joħroġ minn dik il-qoxra, fil-fatt il-ġwienaħ tiegħu għadu asfetħu sew wara, għadu eżatt kemm ħareġ minn ġol qoxra. Dawn l-annimali jgħixu viċin l-ilma minħabba li kif edna ibidu fl-ilma u anke jaqbdu ħafna nemus illi s-soltu jkun hemm jgħix madwar l-ilma. U hawnhekk biex jkollilhom imbagħad għandna il-famuż drinċ. Kulħadd jaf x'inhu huwa annimali li iktar ma jmur iktar qed isir rari f'Malta għax l-ilma qisu dejjem qed jonqos, dan huwa annimali jħobb l-ilma ħelu ta' xi nixxija jew ta' xi għadajjar żgħar fil-widien tagħna. Niġu għal ambjent ieħor illi huma l-cliffs, l-irdumijiet. Hawnhekk hawn żewġ ritratti għax cliffs għandna żewġ ismijiet għalihom bil-Malti. Għandna dak li ngħidu l-urdum, kif naraw fuq ir-ritratt tax-xelluk. U għandna dak li ngħidu l-usis. Id-differenza bejniethom li l-irdum huwa ma jkunx wieqa fid-dritt imma jkun fih ħafna blat li nqasam minnu u terrapin li niżel mal-ġenb tal-art u f'forma dak il-qisu slopes, dak il-qishom żurżieqa kollha blat. Is-sies min-naħa l-oħra huwa fejn għandek l-art maqtuwa dritt, għandek qata' kbira minn fuq għal isfel għal baħar. U fihom ħassib ħajja differenti wkoll skont x'tip ta' rdum huwa. Sintendi dan it-tnejn huwa postijiet fejn il-bniedem ma tantx jersaq minħabba li huma postijiet perikolużi, però l-pjanti u l-annimali li jgħixu fih huma adattati tajjeb. Dawn huma xi ftit mill-pjanti li jikbru mal-irdumijiet u mas-sisien, fuq taraw il-kappara tarfuha u fuq ix-xelluk naħseb tarfuha wkoll hija l-pjanta nazzjonali il-widnet il-baħar. Dan ukoll la semmejna l-pjanta nazzjonali, fjura nazzjonali rridu nsemmu wkoll l-asfur nazzjonali, naħseb kollha raftu vera dan huwa l-merill, huwa raġel għax huwa blu, il-mara tkun kannella u jgħix ukoll isib il-ħofor fis-sisien u fil-irdumijiet fejn jibni l-bejta
u tkun protetta hemm ġew. Għasfur ieħor illi jgħix fil-sisien, fil-ħofor, mhux jgħix jagħmel il-bejta, dan mhux għasfur li s-soltu naraw wisq, minħabba li ħajtu dan jgħixha kollha fuq il-baħar u jidħol lejn il-bejta biss bil-lejl meta ħadd ma jista' jarah. Din jgħidula garnija, din hija qisha gawwija, però hija differenti wkoll fl-istess hija kuġina tal-albatros, naħseb l-albatros kollha tafu x'inhu u għasfur bil-ġbien aħtwal li jgħix fil-baħar, isu gawwija kbira ħafna. Kif qed naraw din għandha l-bajda ħdejha, jiġifieri dina qiegħda hawnhekk jew missier għax it-tnejn jieħdu ħsieb il-bejtiet tagħhom. Għasfur sabiħ li BirdLife tagħmel ħafna studju fuq anke bħalissa stess. Għasfur ieħor tal-klifs u tal-irdumijiet huwa l-kanġu ta' filfla. Ritratti jew da għasfur żgħir ħafna li jgħixu wkoll ħajtu fuq il-baħar, però fi żmien il-bejta jersaq biex jagħmel il-bejta qed taraw hemmhekk ritratt ta' filfla fuq il-lemin jgħidulu kanġu ta' filfla għax f'Malta il-filfla hija l-iktar post fejn jinsabu bejtiet ta' dan l-asfur. Il-bejtiet tagħhom jagħmluhom qalb il-blat ta' dik il-gżira. U sintendi filfla għandha ħafna klif mad-dawra tagħha u dak il-ħafna blat li tgerbeb minn mal-ġenb tagħha. Ambjent rari ħafna f'Malta huwa l-bosk, hawnhekk għandna xena ta' bosk għal qalbna ħafna. Xi ħadd saqsina kemm għandna boskijiet f'Malta? Ma tantx għandna boskijiet f'Malta, għandna bosk antik minn ta' żmien meta qabel ma ġie l-bniedem, għandna forsi xi żewġ irqajja f'Malta, u rqajja żgħar ħafna, ishom ġnien. Però mbagħad għandna x'inhu? Għax jidher ara dak. Però mbagħad għandna postijiet bħal Busket li huwa l-iktar bosk forsi magħruf mal-Maltin għax iħobbu jżuru ħafna huwa post tal-pubbliku, u mbagħad hemm żewġ boskijiet oħra wieħed jismu l-Miżieb u ieħor jismu l-Aħrax fl-inħawi tal-Mellieħa u tax-Xemxija li jitħawlu huma forsi xi 60 sena ilu, u mbagħad għandna dak li kont qed nurikom qabel dan hija Foresta 2000, hija proġett li bdietu l-BirdLife ta' xi 20 sena ilu, għalhekk kien jismu Foresta 2000, fejn ħawilna ħafna siġar bl-għajnuna ta' ħafna tfal tal-iskejjel u ħafna volontiera. Illum is-siġar qegħdin jikbru b'saħħithom u nisperaw li xi darba jirnexxielu jkun kbir daqs il-Busket. Mela, hawnhekk hawn fil-fatt daw iż-żewġ siġriet, is-siġra tax-xelluk hija dik li jgħidula l-balluta oak li l-weraq tagħha jkun fuq is-sena kollha u fuq il-lemin hemm siġra jgħidula tal-luq li fix-xitwa twaqqa il-weraq. Hawn diversity ta' siġar, iktar ma jkun hemm varjetà ta' siġar iktar se ssib ħajja differenti. Pereżempju taħt is-siġar, taħt dak is-siġar stess se ssib jew anke mqabbdin mat-zokk tagħhom se ssib varjetà ta' faqqieħ fungi illi jikbru skont il-ħamrija li jkun hemm madwar dik is-siġra. Daw ikunu jippreferu siġra minn oħra. Dan huma tlieta mill-ħafna faqqieħ li għandna f'Malta li għadu qed jiġi studjat. U l-annimali li nistgħu nsibu fil-bosk hawnhekk għandna żewġ mammiferi ħelwin tax-xelluk huwa dak li ngħidu dak mhux ġurdien, dak jgħidulu bugeddum, dak li bl-Ingliż jgħidulu xru, u annimal ħafna iktar żgħir minn ġurdien illi jgħix qalb il-ħamrija u qalb il-weraq niexef dejjem ifittex xi dubi jew xi ħanex xi ieħor. Fuq il-lemin għandna annimal ħelu ieħor hija l-ballottra, ukoll annimal diffiċli ħafna li taraħ għax hija mgerxa ħafna u mhux annimal kbir ukoll. Illi tiekol sintendi annimali żgħar. Naħseb kieku tiltaqa' dik il-ballottra ma' dak il-bugeddum, ċaw il-bugeddum għax dak jiġi ikel tajjeb għaliha. U fejn hemm is-siġar sintendi ħassib la safar. Hawnhekk għandna għażla żgħira ta' ħafna mill-safar fost il-ħafna safar illi jżuru Malta għandna fost l-iżgħar u fost l-ikbar dak tan-nofs pereżempju jgħidulu badan aħmar illi jiġi fi żmien il-passa u jinżel fis-siġar biex jistrieħ waqt il-vjaġġ tiegħu. U fuq ix-xelluk dak ir-ritratt ta' fuq net dak jgħidulu violin tal-qamar, dak huwa l-iżgħar asfur li jiġi f'Malta, Goldcrest bl-Ingliż jgħidulu. U l-oħrajn xi safar oħrajn m'għandniex il-ħin biex noqogħdu narawhom kollha. L-aħħar ambjent li se nsemmu huwa l-baħar li kif għedna Malta mdawra bih kif jaf kulħadd hawnhekk għandna xejna sabiħa tax-xileb, grupp ta' xileb għadu żgħir qed jgħum fil-baħar u ħafna mill-annimali sintendi fl-aħħar mill-aħħar l-annimali kollha jiddependu mill-pjanti mill-ħaxixi li qed jikber ġolqiegħ jew kellha jkun qed jgħum fil-wiċċ.
Din hawnhekk hija l-alka, hija dik l-Ingliż jgħidulha Neptune grass jew Posidonia, hija pjanta illi tinsab fil-Mediterran biss u fiha l-annimali mhux jieklu minn dak il-weraq biss imma jużaw dak il-weraq biex jistaħbew hemm ġew u anke ħafna ħut ibit u anke bebbux ibit qalb dak il-weraq biex il-friħ tagħhom ikunu Għax ilu ma jidher u rrid ifakrek li jeżisti klas li qallek hu qisu għalka hu. Mhux qisu għalka imma dak Għallek mhux kamuflaġġ allura? Kamuflaġġ abjad kullu u s-silver forsi biex jinżel qalb il-weraq u kamuflaġġ u kamuflaġġ. Daw kamuflaġġ żgur. Right, forsi tax-xelluk mhux daqshekk għax hija ħamranija ma tal-lemin kif niftakru mill-programm ieħor hija l-qarnita illi hija waħed mill-annimali li ssib fil-ambjent tal-baħar. U dan huwa ħafna mill-ikel tagħhom. Hemm koċċla hemmhekk hemm fuq ix-xelluk, hemm bebbux, anzi granċ qed jgħix bebbux, hemm xi gamblu, misfel on the right hemm grottlu u dak x'inhu dak fuq dik ħaxixa. Le dak qed nara xi. Daka minħabba li kienu magħluqin il-hairdressers għandu bżonn haircut. X'inti tgħid? Daka granċ vera tal-bebbux ukoll, imma da joqgħod jitfa' il-pjanti fuq daru. Iġibhom iġorrhom ta' jwaħħalhom fuq daru biex jikbrulu fuq daru. Ħalli jkun kamuflaġġ du wkoll imma naħseb daqt jesaġa naħseb qased jara fejn jimxi. Hawnhekk għandna xi biċċa filmat ieħor żgħir. Xieħna fil-baħar dinja morina għadha żgħira, tip ta' sallura kemm sabiħa. Dan jgħidulu marspan, dak huma n-nisa ħomor hemmhekk. U dan jgħidulu busuf, dudu tal-baħar. Li ma jaqbilx li tmissu dax iweġġa daqsxejn. Hi xi ġmiel dan il-bull ray din hija ħamiema jgħidula fl-Ingliż, bil-Malti, u dak huwa ftit ħafna mill-ħajjiet li nsibu fil-baħar. U dawk ukoll kienu ftit mill-ambjenti mill-ħabitati li rajna. Għandna diversi ħabitati oħrajn, hawnhekk hawn tliet oħra minnhom hemm widien nixfin, hemm l-isteppa li jkun fiha ħafna ħaxix, u żintendi hemm l-erien li għalkemm huma postijiet mudlama sort hemm il-ħajja fihom ukoll. Allum wasalna fl-aħħar ta' dan il-feature nispera li jogħġobkom għalkemm qed nieħdaq xejn bil-għaġla. Ngħidu grazzi s'intendi lin-nies li tawna l-permess nużaw ir-ritratti tagħhom li qegħdin imsemmina u nisfel u grazzi wkoll lil Steph li tikkoordina mill-uffiċċju tal-BirdLife. Mela, l-oġġett misterjuż, kellna xi ħawadnihom u naħseb nammetti kien daqsxejn diffiċli da. Ara, li kellna min ħaseb li huwa qroll, kitbinna bl-Ingliż coral, zokk ta' siġra jew zokk ta' siġra bil-fungus. Jista' jkun li jarfuh imma ma jafux x'ismu għax kien hemm ħafna li qalluna moss jew ħażiż, kien hemm inqalilna mushrooms, kien hemm ħaseb li bebbuxu. Marian Greg, per eżempju, għaltinna mosta fuq il-blat, iġifieri naħseb għarfitu ma taf x'ismu. U li kien hemm Marija tatna l-ewwel isem tajjeb, għaltinna bl-Ingliż u rihom daqsxejn. Għaltinna li dak huwa liċin jew likin. Mbagħad Isaac għalinna bil-Malti naħseb dan Isaac nafuh. Għalinna likeni. Likeni proset dik hija likena, ma kienux pasti mela bil-ġam. Ma kienux pasti bil-ġam. Dak huwa kif naħseb is-sara ftuha mhux vera huwa ħafna ishom dbajja u dwawar li naraw fuq il-blat. Dak huma affarijiet ħajjina minnhom ikunu anke suwed. Però huma dak huma affarijiet ħajma griżi, jkunu ħodor, jkunu oranġo, jkunu sofor. Kollha ishom jibru ishom xhur fuq il-blat, però huma affarijiet ħajjin. Dak huma fungu u alga qegħdin jgħixu flimkien. Ok, next time li tkunu barra fil-kampanja f'xi qed tippassiġġaw, daqsxejn għajnejkom daqsxejn fuq dawn l-affarijiet. U għatu kasom, daw jgħixu fil-kesħa, fix-xita u xi sħana jrid jissapportu. Jieklu daw mill-ajru biss qed jieklu mill-ajru. Ok, issa dana hija kif tiftakru il-caption picture tal-ġimgħa l-oħra, għandna l-bufula sewda, għandna r-raġel fuq il-lemin u l-mara fuq ix-xelluk. Kenna ħafna twiġibiet interessanti daw ta' x'tista' jkun qiegħda tgħidlu u x'jista' jkun qiegħed jaħsebu. Okej, aħna għażilna waħda li daħqitna ħafna. Qed tgħidlu ħsilthom saqajk qabel ġejt mal-mejda u qed mhux qed jgħidilha, qed jaħseb qed jgħid ngħidilha li għadni le.
Dibatinna Manuel Gallia mill-iskola primarja ta' Żurrieġ, konsedent. Li daħħaqna huwa li kien hemm ħafna tweġibiet, isom li jiġru da veru l-mara li tgħid lir-raġel. Tajba U ma jazzardax jgħidilha x'qed jaħseb ma jmurx qajjem iktar paniku. Fil-fatt daw it-tweġibiet ħanġibuhom President nġibuhom ukoll intellgħu xi ftit minnhom fil-magażin tagħna l-Ħuttafa. X'inhi din l-Ħuttafa? Il-Ħuttafa huwa l-magażin li toħroġ il-BirdLife għall-members żgħar u għall-familji. Nħorġuha kull xarejn u il-membri tagħna jirċievuha kull xarejn din tkun kollha fuq in-natura. Il-membri jekk inkun tixtieq wieħed isir membru kull ma tiswa 10 euro fis-sena u tkun qed tħalt membru fil-BirdLife u tkun qed tgħinha wkoll f'dak l-affarijiet. Kemm tidħol fil-website u ssib tidħol membru tista' tidħol fil-website BirdLife Malta. birdlifemalta.org kemm tfittex il-membership u tista' tidħlu anka online. Il-caption għal-ġimgħa d-dieħla hawnhekk għandna qisu biċċa fens miksi kollu bebbux żejr, dak mhux il-babies tal-bebbux il-kbir, bebbux kbir huwa razza oħra. Issa, ħafna bebbux żejr u hemm qisu 3 bebbux daqsxejn iktar kbar. Il-caption hija x'taħseb illi qed jgħid wieħed mill-bebbux għal dak il-ħafna bebbux żejr, min jaf x'inhu jgħid. Il-caption qed turi l-kbir naħseb u il-caption qed tipponta lil bebbux u kbir tal-istrixxi. Okej, mela fidejkom għal-ġimgħa d-dieħla biex tibdew tagħtuna tweġiba. Okej, mela aħna m'hemmx għalfejn tweġbu issa, aħna sa ntellgħu dan il-link fuq il-Teams page u kif tiklikjaw fuq għandkom formula bil-ritratt biex terġa' tarawha u ibatulna l-idejat vera tħaqna dil-ġimgħa bihom. Tajba ħafna kienet. Dan huwa l-email tagħna dinja waħda @birdlifemalta.org u għandna wkoll tinsewx li għandna Facebook page fej tistgħu issibu attivitajiet tal-familja. Ħanerġa' naqilbu tal-aħħar ħalli ngħidulkom ciao. Wasanna fl-aħħar tal-programm u minnaw iva tarawna xek. Minnaw ngħidulkom illi dak huwa s-suġġett tagħna tal-ġimgħa, ibqgħu abbatunna kjoġobkom, ibqgħu abbatunna feedback, nieħdu gost ħafna nisimgħu minn għandkom u grazzi ħafna tal-kommenti sbieħ li qed tgħidulna, jew suġġerimenti jekk hemm xi ħaġa li tridu li nwiġbukom. Ekku, allum daqshekk, fisem il-BirdLife ngħidulkom ciao.